il-proġetti li għamel ma miliex għalikom. Għamlu l-proġett tal-Ena Malta biex jitfaw il-miljoni fil-bot. Għamlu l-proġett tat-tanker biex jitfaw il-miljoni fil-bot. Għamlu il-proġett tal-passaporti biex jitfaw il-miljoni fil-bot. Marru l-Azerbajġan biex jitfaw il-miljoni fil-bot. Bijaw l-istarijiet ta'kom biex jitfaw il-miljoni fil-bot. U l-poplu rrabjat għal Joseph Muscat. Irrabjati għalik, Joseph Muscat, għalix inti tradejtom. Irrabjati għalik, għalix inti wet il-trasparenza u tajtna l-ħabi. Inti wet il-kontabilità u tajtna l-Konrad. Inti wet il-meritokrazija u tajtna l-Kit. Inti wet l-onesta u tajtna l-iktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna.